Għadda l-miliet u qed joqrob ġmielu lejliet l-ewwel tas-sena. Kulħadd bagged long jibda bil-pjanijiet tiegħu biex isellem lil din is-sena partikolari u jagħti bidu għal kapitlu ġdid dak tal-2023. Fil-fatt dan iż-żmien marbut mal-festi huwa sinonimu ma' attivitajiet li jlaqqgħu lill-familji u l-ħbieb flimkien. Kruta One News niżel fit-toroq tal-Belt Valletta biex jaraw xi pjanijiet għandhom il-Maltin għal-lejlet l-ewwel tas-sena. Ħafna qalulna li se jqattaw dan il-jum id-dar jew ma' dawk l-aktar qrib tagħhom. Id-dar żgur. Jiena noqgħod id-dar bil-kwiet, nara xi film. Mal-ħbieb ħi. Id-dar mal-ħbieb. Id-dar. Se jkun qiegħda d-dar mhix bija mal-familja. Naħseb ħankunu din flimkien id-dar u nagħmlu xi ħaġa tal-ewwel tas-sena. Id-dar. Mal-familja. Mal-familja. Naqtawa. Ma naqsux ukoll dawk li qalu li flejlet l-ewwel tas-sena se jmorru xi festin, ikla mal-ħbieb jew sfortunatament se jkunu qed jitlu xogħol. Parti mal-ħbieb ta' niċċelebraw flimkien. Mistiedna titfal. Ġurnata sabiħa mal-familja. Dorqod u nduru. Għanna il-familja tagħna u nintaqgħu kollha ġo dar. Jien għandi l-kelb jifhimni ma tantx nista' mmur kullhom kien. Ma naħseb ġo xi restorant li jdaħlu l-klieb. Naħseb mal-familja mal-familja nqattaħħa. Mbagħad l-għada noħorġu. Mistidnant hija il-mera ta' hija. I will go to a party in a restaurant. Naħdem. Ħarġu l-belt hawnhekk. Fil-għaxija ħirġin mal-familja ġifieri. Mbagħad il-ħadd nerġgħu ninġabru l-familja d-dar ġifieri. Suppost ħaniġu l-belt hawnhekk, ċelebraw. We're going to go out for a meal and then go to a bar for some drinks.